Il-Parlament Ewropew ivvota kontra emenda r-rapport pana li kienet tajt li Malta kellha titqies bħala tax haven. Il-vot kontra l-emenda kien wieħed qrib bi 327 vot favur l-emenda, 327 kontra u 24 astensjoni biex il-vot m'għaddiex. L-emenda kienet ġejja mill-Grupp Soċjalista Ewropew, iżda l-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista Malti opponew din l-emenda bil-qawwa u l-MPs mill-Grupp Soċjalista li votaw kontra kienu kruċjali biex l-emenda m'għaddietx. Fil-fatt, il-Partit Laburista qal fi stqarrija li fil-Parlament Ewropew l-MPs tal-Partit Laburista reġgħu kienu sodi u kruċjali fil-ħidma tagħhom biex iġibu l-interess ta' Malta qabel kull konsiderazzjoni oħra. Xaġa konsistenti tul is-snin kien min kien il-Gvern. Il-Partit Laburista qal li l-vot tagħhom kontra l-emenda li tipproponi li Malta hija tax haven u l-ħidma biex ifissru għaliex Malta mhijiex hekk kienu kruċjali biex l-emenda m'għaddietx, vot li kien wieħed qrib ħafna. Fil-fatt, il-voti kontra l-emenda tal-Grupp Soċjalista mill-Membri Parlamentari Ewropej tal-istess grupp għamlu d-differenza kollha. Żied li din hija xi ħaġa li ma jistgħux jgħidu l-MPs tal-Partit Nazzjonalista li bl-attitudni u l-kampanja tagħhom kontra Malta fl-aħħar snin fetħu l-bibberaħ għal attakki bħal dawn kontra Malta. Kien spjegat kif id-diskors ta' Werner Langen, il-Ġermaniż tal-IPP li jmexxi l-Kumitat Pana dwar is-sistema ta' tassazzjoni f'pajjiżna juri b'mod ċar li David Casa u Roberta Mezzola kienu il-kaġun ta' dan l-attakk kontra Malta u issa huwa tard wisq biex jiġu jgħidu li b'xi mod ħadmu favur Malta. Fil-fatt, Langen kien fost dawk li vvutaw biex Malta tkun meqjusa bħala tax haven. Il-Partit Laburista kompla jgħid li wieħed jittama li xi darba l-MPs tal-Partit Nazzjonalista jifmu li politiċi minn pajjiżi oħra membri tal-Unjoni Ewropea mhux se jaħsbuha darbtejn biex jippruvaw jimminaw il-kompetittività ta' Malta li tant qed tagħmel suċċess u l-aqwa ħaġa li jistgħu jsibu fil-kampanja tagħhom hija Maltin li jaħdmu kontra pajjiżhom, sempliċiment għax il-poplu tefa' lil partit tagħhom fl-oppożizzjoni. Fuq kollox, il-Partit Laburista jilqa' l-fatt li l-emenda li ridet poġġi lil Malta bħala tax haven m'għaddietx. Ekku ġust għaliex Malta mhijiex tax haven bis-sistemi tat-taxxa tagħha konformi mar-regoli tal-Kummissjoni Ewropea u l-OECD fost l-oħrajn.